Ħames żgħażagħ Belġjani tresqu l-qorti fejn ġew akkużati b'reati ta' stupru, serq u sekwestru ta' persuni, storja xokkanti illi żviluppat matul il-lejl tal-ewwel ta' Lulju waqt li kienu qegħdin fuq vakanza f'pajjiżna. Minn fost dan il-grupp kien hemm ġuvni ta' 20 sena li ġie akkużati li stupra tfajla ta' 17-il sena kif żamma kontra r-rieda tagħha u kkawżala ġrieħi tal-apparti li eddida b'vjolenza. Il-ħames żgħażagħ subien ġew akkużati li żammew li tfajla kontra r-rieda tagħha kif ukoll li żammew kontra r-rieda tiegħu lir-raġel li kien ma' tfajla u kawżawlu feriti. Wieħed miż-żgħażagħ ġie akkużat ukoll li seraq smartphone. Jidher illi meta l-vittmi marru l-għassa l-ġuvni qal illi hu tfajla ġew aggrediti f'ħażebbuċ u wara l-akkużati ħadwhom f'appartament f'Taslima fejn wieħed mill-akkużati li huwa l-eks sieħeb ta' tfajla stupra bl-għajnuna ta' sħabu. Il-vittmi identifikaw lill-akkużati u ġew arrestati dakinhar stess li kellhom jitilqu minn Malta għal ħabta tas-7 ta' filgħaxija ta' tnejn illi għadda. Skont dak li ħareġ mill-qorti ġie spjegat kif iż-żgħażagħ umiljaw lil din it-tfajla billi ġibdu filmati waqt li kienet qed tiġi stuprata. Ftit qabel hi kienet mitlufa minn sensija. L-akkużati bdew ukoll jgħajru, jsawtu, jiġbru l-filmati tal-ġufni. Filwaqt illi 4 mill-akkużati wieġbu mhux ħatja, wieħed illi instema fil-qorti li huwa futboler professjonali ta' taħt 18-il sena ammetta l-ħtija mill-ewwel. Il-qorti fil-fatt tagħtu sentenza sospiża ta' 3 snin ħabs. L-4 akkużati l-oħrajn inżammu taħt l-arrest kif it-diviża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest. L-avukati li qed jidhru għal 5 barranin huma Franco De Bono, Jason Azzopardi, Stefano Filletti, Jose Herrera, Matthew Xwiereb u Gianluca Cappitta.